Nilqawkom għall-ewwel programm minn 3 programmi l-Għanja tal-Poplu leħen il-Maltin. 3 programmi li jiċċelebraw il-50 sena minn mindu beda dan il-festival fl-1973. L-Għanja tal-Poplu ra il-bidu tiegħu f'Mejju tal-1973, organizzat mill-laqda taż-żgħażagħ il-YTC, il-Youth Travel Circle, fil-Belt Valletta. Sa mill-ewwel edizzjonijiet tal-Għanja tal-Poplu, l-awturi bdew jirrakkuntaw il-ġrajiet, ix-xewqat u l-ħolm tagħhom u tagħna l-Maltin permezz tal-kanzunetta. Hekk matul iż-żmien il-kanzunetti tal-Għanja tal-Poplu irrakkuntaw l-istorja soċjali tal-poplu tagħna. F'din is-sensiela ta' 3 programmi se nsemmawlkom għażla żgħira ta' kanzunetti li fihom l-awturi listnu l-ħsibijiet u l-ġrajiet tagħna l-Maltin. F'dan l-ewwel programm ser nisimgħu 3 kanzunetti mis-snin bikrin tal-festival. Kanzunetti stil folk interpretati bil-vuċi u l-kitarra. Se niltaqgħu ma' 3 kantawturi mill-Għanja tal-Poplu, Walter Mikallef, Mario De Bono u Frank O'Neill. Nibdew bl-ewwel kanzunetta. Fis-sittinijiet f'Ħondoq ir-Rummin imbena distillatur tal-ilma fil-qiegħ tal-Wied. L-awtur George Cassola jiddeskrivi kif il-ħajja sempliċi ta' Ħondoq ir-Rummin qebet bil-ħoss tal-kumpressuri. Mill-5 edizzjoni tal-Għanja tal-Poplu nisimgħu il-kanzunetta Ħondoq ir-Rummin ikanta Walter Mikallef. Sallum għadni niftakar kif lilin minn dan il-bahar ġo għawda sibt fajla marrajt bħala mkien tejġu orfa mal-plajja fej kont maħħanet lajja sewa sew fuq il-bajja ta' Ħondoq ir-Rummin. Il-missier kien xogħlu bidwi kellu għalqa fix-xemx tiddi u kellu wkoll dwieli u naħal fil-ġnien. Omma ċekċek iċ-ċombini taħdem il-bizz l-elfini u ħuta r-raħħala ta' Ħondoq ir-Rummin. Zan, zan, in-naħal zan, ding dong, nibel fil-bord. Xuf, xuf, il-mewġ mal-blata u l-ħajja għaddejja bil-mod, il-mod. Konnu ħoddila xi regali dak iż-żmien xejn ma kien għali. Taħt ħajta sejjieħ konna nqattaw iż-żmien. Niklu l-bajtar ta' natura, dak iż-żmien konna għadna lura. Kuntenti b'xortina ġo Ħondoq ir-Rummin. Imma ġew il-kontratturi bis-siment u l-kompressuri mnew bini tal-għaġab xejn madu li kien. U l-bidwi bih il-bejjem u emigraw għal dejjem baqali biss memorji ta' Ħondoq ir-Rummin. Vum, vum, il-kompressuri ħambu ħanna lina kif l-art qed tirtod. Miet il-ħoss tal-mewġ mal-blata u l-ħajja qed tmut bil-mod, il-mod, il-mod.
Naddu għal-kanzunetta Noli, mit-tmin edizzjoni tal-Lanja tal-Poplu. Il-kantawtur Mario De Bono jgħidilna li mhux it-tfal biss jilagħbu Noli, nisimgħu il-kanzunetta. Sikwit it-tfal jiltaqgħu meta jkunu għadhom żgħar u flimkien jilagħbu Noli sa ma jixbgħu lejl u nar. Imbagħad jikbru u anqas jidhru meta jistaħbew xi ftit ma' xi tfajla jagħmlu Noli. Fil-għaxija jaqbdu jitfit, mux dawn biss jilagħbu Noli, jilagħab Noli jaf kulħadd u jkun hemm min jaf jinħeba ma taqbdux imkienu qatt. Mux dawn biss jilagħbu Noli, jilagħab Noli jaf kulħadd u jkun hemm min jaf jinħeba ma taqbdux imkienu qatt. Meta wieħed daqsxejn b'saħħtu iktar flus irid irekken ma tat-taxxa jagħmel Noli u xi numru kbir iċekken. Ħafna ġnus jilagħbu Noli meta jieħdu bit xulxin għax bil-kliem iridu l-paċi jaħbu l-armi erredin. Mhux biss tfal jilagħbu Noli, jaħbu Noli anki kbar li suppost imexxu d-dinja biex ta' parsi jidhru aħjar. Mhux biss tfal jilagħbu Noli, jaħbu Noli anki kbar li suppost imexxu d-dinja biex ta' parsi jidhru aħjar. Il-ħaddiem ukoll jistaħba kif jiskarta jaf kulħadd. Ħaddem jilagħab Noli telf isemmi u l-liħqat. Anki x-xjuħ jilagħbu Noli jibdew jgħixu fil-passat kollox jaħbu biex sar jidhru imqar darba għal ftit sigħat. Imbagħad tasal l-aħħar Noli ma nibqgħux man-nies ħajjin u hemmhekk m'hemmx Noli iżjed jew manħsina jew tajbin. Hemmhekk m'hemmx Noli iżjed jew manħsina jew tajbin. L-Lanja Maltija hija l-Lanja Mediterranja. L-Lanja m'għandix frontieri u taqadna ma' popli oħra ġirien tagħna. Min 18 l-edizzjoni tal-Lanja tal-Poplu nisimgħu il-kanzunetta Anja Mediterranja tal-kantawtur Frank O'Neill.
sabiex biex tajt għall-oħrajiet u n-noti kollha l-wien. Anja Mediterranja jirsam ir-rabtiet fuq fom kulħadd u f'qalbi tfal li ma jfittxu saltiet. Anja Mediterranja mit-Turkija sa Spanja mingħajr fruntieri tjebes jammar it-triq. Nissel ħerqa qawwija titfaddal fuq għodija li twassalna sinfonija tal-ġnun. Melodija li s-saħħar tħanqal sentiment għalek u milli moddi ġeddet ħajja bis mument mitmu taqlu fil-ħana li weldu soċjetà. Anja maġuna bil-ġrajiet ta' baħar iċ-ċiviltà. Anja Mediterranja mit-Turkija sa Spanja mingħajr fruntieri tjebbes jammar it-triq. Nissel ħerqa qawwija titfaddal fuq għodija li twassalna sinfonija tal-ġnun. Nissel ħerqa qawwija titfaddal fuq għodija li twassalna sinfonija tal-ġnun. Sinfonija tal-ġnun. Sinfonija tal-ġnun. B'din l-għanja ta' Frank O'Neill nagħlqu dan l-ewwel programm minn sensiela ta' 3 li fihom qed nippreżentaw għażla ta' kanzunetti li jirriflettu il-ħajja tagħna il-Maltin matul is-snin. Fil-programm li jmiss ser nisimgħu niltaqgħu mal-kantanti John Bundy, Mark Tonna u Daniel Kauki. Insellmulkom.